It-tfal li jiġu għandna għandhom bagalji ta' toqol u xogħolna hu intuhom ħajja diċenti u normali. Saħaq dan Father Lewis Mallija, direttur ta' Dar San Giuseppe, li tilqa' fi ħdana subien bi problemi soċjali u li sfortunatament ma jistgħux jibqgħu għal raġunijiet varji jabitaw mal-familja tagħhom. Father Lewis spjega ma' Net News li Dar San Giuseppe minn dejjem kienet tilqa' subien li ġejjin minn familji bi problemi, però ma' żminijiet bis-saħħa wkoll tad-donazzjonijiet tan-nies illum inbidlet f'dar naturali imlibsa bil-komoditajiet kollha neċessarji għal trobbija kif jixraq. Illum hija home alternative care jgħidula, ġifri fil-mentalità preżenti in-numri naqsu apposta, ġifri qed nitkellmu aħna għandna 3 flats, 5 kull flat, ġifri jisek għandek 3 familji, carer round the clock, normalment ikunu stabbli dejjem l-istess żewġ carers għal kull flat, jisek għandek preżenza ta' ġenituri speċi ta' min qed joħsib. Għandhom il-kumdita kollha, ġifri l-lum differenti kulħadd bil-kamra tiegħu, għandhom l-attrezzaturi kollha li possibbli kull tifel se jkollu. Father Lewis Mallija qalilna li d-donazzjonijiet tan-nies huma essenzjali għal fondazzjoni u għall-istess dar, tant li ta' kull sena tittella l-maratona ġbir ta' fondi b'risq din il-kawża soċjali u spjeganna l-pjan ta' żvilupp ta' appartamenti ġodda fih dan l-istess Dar San Giuseppe sabiex dawk iż-żgħażagħ li jkollhom 18-il sena jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu f'dan l-ambjent u mhux jispiċċaw għal rieħhom. Dan apparti għajnuna li tingħata barra minn Malta f'pajjiżi varji bħal għajnuna fil-Peru. Kun jistgħu joqogħdu diversi snin, wieħed jara kemm skont il-persuna, imma jkun taħt għajnejna biex inti jibqa' stabbli għax l-ar din l-età kritika ta' 18 sena jekk titlifhom. Kull ma tkun żrajt biex ngħidu hekk f'ħajjithom sejtin titilfu kollu. Il-Peru għandna proġett 2 anzi wieħed Monsignor Ċefaj qed jibni skola għax għandu ħsieb jibda primarja, sekundarja u jibqa' tila terza edukazzjoni ġifieri università. Intant id-direttur ta' Dar San Giuseppe qasammana wkoll stejjer ta' tfal li jkunu qed iġorru ċerta toqol bil-bidla fihom tkun mill-ewwel evidenti li qegħdin f'ambjent san u denju għat-trobbija tagħhom. Tifel ma jitkellimx, jibża minn kulħadd. Ovvjament tkun il-bagalja li qed iġor miskin. U wara ftit tibda tara jitkellem, tara jitbissem, tara jilgħab il-futbol. Hemm sentiment sabiħ bejn it-tfal u aħna li tinħoloq speċi ta' familja. U tinduna tfal ferħanin, noħorġu bħal nies, ġifieri jien naf biex immorru nidu pizza jew nagħmlu barbecue saw jew morru l-baħar, ġifieri jgħixu kemm jista' jkun b'mod mill-iktar spontanju. F'Dar San Giuseppe kollox jinsab lest tal-maratona Oħloq Bissima, maratona li ser tiftaħ il-ġimgħa u li ser tibqa' għaddejja sal-ħadd.